F'temp mill-isbaħ li kellna fil-gżejjer Maltin f'daw l-aħħar jumejn, f'atmosfera ta' kuluri, briju u ferħ, il-karnival ġie fit-tmiemu 3 filgħaxija, bl-isfilata illi fiha jispikkaw diversi karrijiet, ikkulurit u maskri grotteski. Dawra mat-toroq tal-Belt Valletta u l-Furjana, wieħed mal-ewwel seta' jinnota tbissima ta' ferħ fuq diversi tfal kif ukoll id-dilettanti tal-karnival li b'sens ta' sodisfazzjon irnexxilhom iferħu u jallegraw lill-poplu Malti bil-karrijiet tagħhom. Ma setax jonqos li matul il-5 tim tal-karnival isiru kompetizzjoni ta' sfin, sfilati ta' banet u karrijiet. Bħal kull sena sar ukoll il-karnival ta' tfal u f'Għawdex sar il-karnival spontanju tan-nadur. Għad-dilettanti tal-ħelu, il-festa tal-perlini u l-prinjolata tispiċċa 3, hekk kif l-4 jibda l-perjodu tar-Randan. Perjodu li fih il-Knisja Kattolika tħeġġeġ għas-sawm u l-astinenza, dan bi preparazzjoni għal ġranet li jwasslu sal-ġimgħa l-kbira, fejn imbagħad jintlaħaq il-qofol nhar Lejt il-Kbir, meta tiġi ċċelebrata l-akbar festa fil-kalendarju tal-Knisja Kattolika.